Per esempio, mi dice che è di tarda, ma già si lanciò fuori. Biex importax, ismani, u jek irid. Ismani, ġejt sena s-sapart ħafna drabi għet laħem l-level l-nis, ta' ma' jemelux. Ġejt sena s-sapart ħafna drabi għet ġad l-nis. Dan jgħet tajt li għamil dawla fejt kolla. Inti jgħet tajt li sa' taħdem fil-partit li jemmuġo. Mela ġejt sena s-sapart il-partit nazjonalista. Mux għalla ħares. Il-partit nazjonalista għandu jkun da' kollu l-mux. Ġejt sena s-sapart li. Anzi, jgħira konċa. Ġejt sena s-sapart li u kolla me l-affarijiet. Kantrit, għala fħat, kantrit. Ġiviri, u li jeddu l-ħajtu, ġiviri. Esmaj, nanka li jeddu l-ħajtu. Ma jeddu l-ħajtu u kol da għaffari. Jeddu l-ħajtu, illi ma ta' kellu t-teddi ġej sanat sabar, jimma t-la' għabet li ġempil t-ju billej, biex jinta' l-appoċ, u s-sostem kollu tijaj u tal-partit. Pero mbat ma jmurx jibat messaġ illi nis fejjajt illi jena mishtri, fejjajt illi jena korrot, fejjajt illi jena għandu relazzjonijiet ta' negozju ma jgħin fenek u għarajn. Ma jikdibx. Ma jikdibx li jisena t-sopardi. U jien il-lum iktar fil-liberta illi dak illi jena għatlura mill-li namlu għax kelli l-għu interes tal-partit biss u ti għaj xejn jena mux in-sekonda li nekont jena l-partit biss kon naraf kol ma kon namme. Sannek il-lum stess fuq il-gazzetta l-lum fuq il-porti. Raġa. Għanda x kultan zbien insomma effettu l-lu jiktab xaħġa mill ma jaxseb il-proċess taħsib jiġu wara li jaxseb ġejsin għazzu pardi, nemx, Ejja nif u nikdbu, ejja nif u namlu l-ħsara. Fil-qorti, fil-qorti jettinat, l-insa se joħorġu mijiet. Joħorġu. Lele, joħorġu għalu fali. Mijiet, ta' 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 joħorġ xej. Ta' ċerta' ta' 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 kien tant jien konvint. Lele, forse ti għek ma' minn dom. Nidderi għaddi xie inkwiet, jaw xie nuqqas ta' tranquillita. Lele, jina, ejna bħet n-saq su kħarġ, meta kħan n-saq su fuq ta' jur, Mux inti għatli muxa. Jena fil-grupp parlamentari meta kien beda parla fil-fojt. Għat jek inti għandek imqaru ġedwi għatli għuri li jena mill eni wrongdoing jena nirrażenja issa. Għara mux l-istess. Il-fil-mimenti jir-rizulta li ta' kollu l-għalkin għidab jir-rażenjaw minnu fiħu jgħam minna pjaċir u koll. Dakka fimni li ti rispondi kol, forse ikun moment u kol kif tamlu dibatti su bejnietkom għax tonnu li jem ħafna. Imma xa dibatti t-tiritna minna ma' Roberta Bella Marici, ta' minna ma' Bernard Grek Marici, ta' minna ma' Joseph Muscat Marici, u inti taf. Bujna għacċettajtum dejjem id-dibattiti, u inti stess kont għamil t-tinna stedina ma' Roberta Bella, u dana mela xar xur, u sa' n-numer da' xiru ma' biex dibattitu mi għaj. Muxek? Nikonferma. Għax nemnu fil-demokrazija. Nikonferma u jħassra li ma' sa' biex dak id-dibattitu.